xi darba tiltaqa' ma' tifel jew ma' tifla u mingħajr forsi ma tkun rajthom qabel tgħid dak żgur ta' dak jew ta' dik żgur. Tant ikunu jixbħu lil missierhom jew lil ommhom. U ħafna drabi naqtgħu. Għax l-iben u l-bint hija normali illi jixbħu lil missier jew lil omm. Mhux hekk biss, xi darba tiltaqa' ma' koppja illi tkun għadha kemm kellha tarbija u mill-ewwel tibda tipprova xxebbaħ u jieqfu jħarsu lejk u jgħid ħanaraw x'se jgħid jew x'se tgħid il-persuna l-oħra jekk tixbaħx lili jew lilha. U jekk tgħidlu tixbaħ lilek tarah jikber pulzir jew tnejn. U iktar jekk tgħid lilha tixbaħ lilek għaliex? Għax hija normali li l-ulied jixbħu lill-ġenituri. Għax Alla hekk għamilna, imma għaliex Alla għamilna hekk? Għax aħna wkoll imsejħin kull wieħed u kull waħda minna biex nixbħu lilu li għamilna. Jekk aħna bħala ġenituri inħossuna kburejn meta wliedna jixbħuna fiżikament u nħossuna iktar kburejn meta wliedna jixbħuna fil-mod kif jaħsbuha, fil-mod kif iħossu, fil-mod kif jirraġunaw, f'dak li joġobhom il-ħobi jew ix-xogħol li jridu jagħmlu kemm iktar Alla jieħu gost u jixtieq u jrid illi jien u int li aħna kollha kemm aħna wliedu nixbħuh. U bir-raġun allura meta Alla waqqaf il-koppja, meta fil-ktieb tal-Ġenesi kif smajna llum Alla jagħmel ir-raġel u lill-mara u jgħid ir-raġel iħalli lill-omm u lill-missier u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Bir-raġun imbagħad fil-ktieb tal-Ġenesi jgħid u Alla għamilhom xbija tiegħu. Għamilhom fuq il-mudell tiegħu, għamilhom jixbħu lilu. Mhux ir-raġel jixbaħ lil Alla, le. Mhux il-mara tixbaħ lil Alla, le. Imma r-relazzjoni soda ta' mħabba li hemm bejn ir-raġel u l-mara. U għaliex fil-Vanġelu nsibu miktub illi Ġesu jisfida lill-bniedem, jisfida lilek, lil kull wieħed u lil kull waħda minna u jgħidilna jekk intom tridu tgħixu bħala bnedmin ta' veru u tkunu tixbħu lill-missier ta' veru, il-mara li inti żżewwixt jew ir-raġel li inti żżewwixt ikun ideali, tkun l-isbaħ ħaġa jkun aħjar jekk tibqa' miegħu jew magħha. Mhux dejjem possibbli nafu. Mhux dejjem possibbli nafu. Imma jkun l-aħjar għall-bniedem għalih jew għalija li jibqa' miegħu jew magħha. Dan hu l-Vanġelu tal-lum. Għaliex taħsbu? Għaliex? Għax Alla hekk jogħġbu, għax Alla hekk irid. Inti meta tixtieq xi ħaġa mingħand ibnek, int missier, inti jom ta' familja. Meta tixtieq li bintek iġib ruħu b'ċertu mod, jew jirraġuna b'ċertu mod, sempliċiment biex ikun jagħmel dak li tixtiequ int, jew inkella għaliex għax taħseb li dik l-iktar ħaġa li tista' tgħinu għal ġid tiegħu. U l-istess Alla magħna. Għax meta aħna nħobbu b'dan il-mod kif jixtieqna Alla, tafu x'inkunu qegħdin nagħmlu? Inġibu l-persuna tal-ieħor jew tal-oħra qabel kollox. Meta jint tħobb mara għal dejjem jew tħobb raġel għal dejjem u lilha u lilu biss, kif għedna mhux dejjem possibbli. Irridu nkunu prattiċi u konkreti. Imma meta dan jiġri, ifisser li dik il-persuna li inti qed tħobb ma' ġembek tħossha rispettata, importanti, iktar mill-bqija, iktar minn kollox. U min minna ma jixtieqx iħossu hekk? Min minna aw ġew, anki aħna s-saċerdoti, ma nixtiequx inħossuna maħbubejn għal kollox u għal dejjem. Min minna? Għax aħna magħmulin fuq ix-xbija ta' Alla. Aħna maħluqin. U interessanti għax il-konflitti li jinqalgħu fil-ħajja tagħna jinqalgħu propju meta ma jiġrix dan. Meta int ma tħossokx iktar fl-ewwel post tar-raġel jew tal-mara tiegħek. Meta tibda tiddubita jekk għadikx importanti fl-għajnejn tiegħu jew tagħha. Tgħidu li dan x'għandu x'jaqsam mal-okkażjoni tal-lejl. Kemm għandu x'jaqsam. Aziz Fader Edi,
Kemm hi xi ħaġa sabiħa li tibda l-Ministeru uffiċjalment għax ilek li bdejtu diġà mhux ħażin. Li tibda uffiċjalment il-Ministeru tiegħek b'din is-sejħa, b'din il-missjoni biex il-komunità tal-parroċċja tal-Għasri tgħix din is-sejħa illi Alla qiegħed jagħmlilna li nkunu nixbħuh iktar. Din is-sejħa tal-Vanġelu tal-lum. Din il-qdusija tas-saċerdot Ġesu li jitlob minna fl-ittra li l-lowt fit-tieni ittra li smajna, fit-tieni qari li smajna. Din il-qdusija. Illi l-komunità, il-parroċċja tal-Għasri, din il-familja nisranija tkun magħmula minn familji ta' veru. Xi ġifieri familji ta' veru? Persuni li għalihom l-ewwel qabel kollox tiġi l-persuna, mhux il-flus, mhux il-karriera, mhux il-proprjetà, mhux il-popolarità tiegħi jew tagħha. L-ewwel qabel kollox tiġi l-persuna li hemm ma' ġenbi. Dan li jixtieq Ġesu. Ara taħsbu li l-Vanġelu ikkomplikat. Il-Vanġelu sempliċiment huwa sejħa biex kull wieħed u kull waħda minna nġibu fl-ewwel post dejjem lill-bniedem, lill-bnedmin. U dan għamlu Alla nnifsu tant ġibna fl-ewwel post Alla lilna, tant poġġina fuq qudiemnet li kien lest li jibgħat lill-ibnu, isir bniedem bħali u bħalek, tant kemm konna importanti f'għajnejh aħna l-bnedmin. Ma sarx xi ħaġa oħra, bniedem bħali u bħalek. U dal-bniedem Alla talilu nnifsu miet fuq salib biex int kull wieħed u kull waħda minna inħossuna l-iktar ħaġa importanti f'għajnejn Alla. Din hija s-sejħa tal-komunità nisranija. Li aħna niltaqgħu flimkien u niċċelebraw lil Alla tagħna li jħobbna. U kull darba li aħna nagħmlu esperjenza tiegħu kemm fl-Ewkaristija, il-parroċċja tagħkom jiddedikata lill-Ewkaristija. Jiddedikata lil Ġesu li jsir ħobs ikel għalina. Isir ħobs ikel għalina. Kemm il-parroċċja tagħna, kemm din il-parroċċja tagħkom iddedikata lill-Ewkaristija. Kif ukoll iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li tagħmlu matul iż-żmien, kull nhar ta' Ħadd, kull jum, iridu jfakruna jenuna niċċelebraw kemm aħna importanti f'għajnejn Alla. Tant aħna importanti illi Alla isir ikel għalina. Xi ftit tal-ġimgħat ilu ġie ktieb f'idejja bl-Ingliż ismu Leaders Eat Last. Leaders Eat Last. Il-leaders jieklu l-aħħar, suppost. Sekemm ma jiklux minn fuq dar ħaddieħor u jiklu ta' ħaddieħor ukoll. Aħna għandna leader li huwa Ġesu li mhux eat last, imma x'għamel il-leader tagħna? Sar ikel. Sar ikel għalina. Sar ikel għalina. Din hi l-fidi tagħna. Il-fidi tagħna mhijiex illi aħna rridu nagħmlu xi ħaġa għal Alla, le. Dik nistgħu nsejħula att ta' ġustizzja, ir-reliġjon li kultant inħossu li nixtiequ li jew li għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa għalih, imma għaliex? Għax hu jagħmel ħafna kontinwament għalina. Għax hu kontinwament iħobbna b'imħabba tal-għaġeb. Din hi l-fidi. Il-fidi mhux li jien nagħmel xi ħaġa għalih, le. Imma li naraf kontinwament illi jew ilu ħafna. U llum u għada se jibqa' jagħmel kollox għalija, tant li lest li jagħtini ħajtu. Din hi l-fidi. U ejduli intom, min ma jrejtx ħabib bħal dan, min ma jrejtx leader bħal dan, min ma jrejtx mexxej ta' dan it-tip. Ejduli intom min. Dan hu Ġesu. Aħna msejħejn, aħna s-saċerdoti, msejħejn biex fuq l-eżempju tiegħu nkunu għaddejja. U billi ċ-challenge kbira, l-sfidi kbira, ħafna drabi jinfelqu. Ħafna drabi ma jirnexxilniex.
Imma dan il-lider tagħna, dan il-mexxej tagħna, dan il-qaddej tagħna, għax Ġesu huwa mexxej qaddej tagħna, jerġa' jerfana, jerġa' jaħfrilna u jerġa' jtina l-qawwa kollha kemm aħna, jerġa' jtina l-qawwa biex nerġgħu nibdew mexjejn fit-triq biex ma naqtgħux qalbna. Allura Aziz Father Edward, din il-familja tal-parroċċa tal-Asri hija familja magħmula minn familji. Familji ta' kull tejb u ta' kull fatta. Familji kif nixtiequhom aħna u familji kif ma nixtiequhomx aħna. Familji kif jidrilna li għandhom ikunu u familji oħrajn li forsi jidrilna li għandhom ikunu differenti. Imma din il-familja, dawn huma l-familji li jiffurmaw il-familja tal-parroċċa tal-Asri. U dawn il-familji aħna inti msejjaħ bħala raj li taqdi, dawn il-familji kollha inti msejjaħ bħala raj li tħobb. Dawn il-familji kollha inti msejjaħ bħala raj li tkompli kif diġà bdejt tagħti ħajtek għalihom. U lilkom nixtieq nitlobkom b'sempliċità kbira biex tgħinu lil Father Edward, tgħinu lis-saċerdoti ta' din il-parroċċa, Dum Mikiel, tgħinuhom ħalli jgħinukom. Tgħinuhom mhux biss bil-flus, dawk ukoll importanti, imma aħna meta ngħidu tgħinuhom mill-ewwel jiġu f'moħħna l-flus. Dawk importanti għax biex nibqgħu fit-tema tal-familja u hekk il-Malti jgħid li bla flus la tgħannaq u lanqas tbus. Dawk importanti. U jeħtieġ li tissapportjaw lill-parroċċa tagħkom anki ekonomikament. Għax il-bżonnijiet huma ħafna. Il-bżonnijiet huma kbar daqs ta' parroċċi oħra. Għax hemm l-istess strutturi bħalma hemm f'parroċċi kbar. Allura nifhem li s-sakrifiċċju mitlub minnkom kultant ikun ftit iktar minn ta' nies oħrajn, minn ta' parroċċi oħra. Imma minn barra dan is-sapport u din l-għajnuna ekonomika, hemm bżonn ta' għajnuna iktar vera, iktar awtentika. L-għajnuna morali, l-għajnuna spiritwali, li intom għal kull sejħa li jagħmlilkom il-kappillan tmorru bih ġarkom. Ma jrejt xejn minn għandkom ħlief il-ġejt tagħkom. Ma jixtieq xejn jieħu minn għandkom ħlief li jagħtikom li tkunu iktar kuntenti permezz tal-laqgħa ta' kull wieħed u kull waħda minnkom mal-persuna ta' Ġesu. Ġesu ma jrid xejn minn għandna, jrid ħaġa waħda biss. Li nagħtuh iċ-ċans li jħobbna biex inkunu iktar kuntenti. U jinċert illi flimkien Raj u Merħla, flimkien Father Edward, Dum Mikiel, flimkien magħkom u intom flimkien magħhom se tippruvaw tagħmlu kull ma tistgħu biex tibqgħu biex issir iktar awtentika il-mixja tagħkom ilkoll wara r-raj il-waħdini, wara Ġesu Ewkaristija, wara ċ-ċentru tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kemm ixewqa kbira, kemm tkun xi ħaġa sabiħa, kieku l-kol kemm aħna nifhmu ftit iktar l-importanza tal-preżenza ta' Ġesu, Alla magħmul bniedem, Alla moħbi f'biċċa ħobs, kemm tkun ħaġa sabiħa kieku nifhmu iktar, kemm qawwija, kemm ta' għajnuna, kemm ta' support din il-preżenza fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fl-esperjenzi, fil-ġrajiet li nġarbu f'ħajjitna b'mod speċjali f'dawk l-iktar ibsa, f'dawk il-momenti ta' diffikultà. Il-mulej jagħtikom kappillan, saċerdot u merħla jagħtikom li tassew tfittxu dak li hu l-iktar importanti, jiġifieri li ssiru tafu dejjem iktar il-persuna ta' Ġesu li tikbru fih u li hu jikber fikom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.